Il-gvern li bieħ l-isptarijiet Maltin għal euro wieħed biss lill-privat issa jixxaħħaħ mal-iktar nies vulnerabbli fis-soċjetà il-morda fl-isptar Mater Dei. Dan hekk kif il-professjonisti mediċi fl-isptar Mater Dei ġew avżati li mhux se jibqgħu jingħataw aktar zokkor li kien jingħata lill-pazjenti mal-kafè jew it-te. L-istess pazjenti li kull filgħodu kien jingħataw ukoll iċ-ċereali issa se jiġu mċaħda minn dan ukoll. Bled News li huwa informat li wara dawn imiss il-ħriq li kienu jingħataw b'xejn u lill-pazjenti u qrabadhom dalwaqt se jibdew jintalbu jġibuhom huma magħhom. Dawn id-deċiżjonijiet kienu magħrufa lill-professjonisti mediċi fl-aħħar jiem fejn intalbu jaraw x'fadlilhom u ġew avżati li l-istokk attwali ta' zokkor u ċereali u l-aħħar illi se jingħataw. Din l-aħbar intlaqet dispjaċir minn diversi nies li nnutaw kif il-pazjenti se jiċċaħdu anke minn ftit zokkor ma' kikrate jew kafè. Situazzjoni li se tolqod mod speċjali lill-pazjenti li jkunu ġew trasferiti mill-emerġenza u allura ma jkollhomx l-opportunità li jaħsbu minn qabel u jieħdu zokkor jew ċereali magħhom, imma wkoll persuni li sfortunatament huma abbandonati u ħadd ma jmur iżurhom. Dan l-istazzjon bat mistoqsijiet lill-Ministeru tas-Saħħa fejn tlabna konferma tad-deċiżjoni li zokkor, ċereali kif ukoll il-ħriqi ma jibqgħux jiġu offruti lill-pazjenti. Sissa għadna mingħajr tweġiba. Sadattant Net News irċivaw koll il-menti minn infermiera li spjegawna kif spiss qed jispiċċaw mingħajr diversi oġġetti fosthom toilet paper, tixjus u saħan sitra mediċina minħabba li mhux isir proċess tajjeb tas-sistema msejħa top-up fejn dak li jkun nieqes jiġi fornut mill-ġdid. Persuna li tkellmet magħna spjegatilna kif meta jitolbu l-affarijiet dawn ma jingħatawx kemm jitolbu għaliex minn ifornihom mhux ikollu biżejjed. Kompliet li mnallaw ħut minn nursing officers jaħsbu minn qabel u qed jaħżnu.